Malta hija l-iktar pajjiż fl-Ewropa li tirrispetta d-drittijiet tal-persuni LGBTI. Dan skont ir-rapport annwali li ħarġet l-organizzazzjoni ILGA Europe. Rapport li analizza fid-dettall il-qagħda f'dan is-settur għal 49 pajjiż Ewropew. Wara li fl-aħħar sentejn Malta telet bosta postijiet, fir-rapport ta' din is-sena kisbet punteġġ ta' 89% u bekk kienet ikklassifikata fl-ewwel post. Il-perċentwal ta' 89% jfisser ukoll li Malta tkopri daqstant drittijiet minn dawk li din l-Organizzazzjoni Ewropea tqis bħala drittijiet bażiċi għal persuni LGBTI. Malta għamlet avvanzi kbar fl-2014 bi żviluppi legali importanti, jgħid ir-rapport ta' ILGA Europe. Dan jinnota kif il-Parlament Malti daħħal l-illegalità ta' diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sessuali fil-Kostituzzjoni, l-ewwel pajjiż li jagħmel dan. Fl-istess ħin Malta legalizzat l-Unjoni Ċivili bl-istess drittijiet ta' koppji oħra. Ir-rapport jgħid ukoll kif Malta adottat proċeduri ta' rikonoxximent tal-ġeneru fl-aqwa livelli. Il-Gvern u l-maġġoranza parlamentari saħħew ukoll id-drittijiet ta' persuni trans fuq il-post tax-xogħol u proponew ħarsien aħjar għal persuni intersex. Kompla jinnota ir-rapport ta' ILGA Europe.